Il-proġett tal-White Rocks ilhom imwiegħed minn gvernijiet nazzjonalisti sa mill-1996, aktar minn 16-il sena. Anke f'din il-leġislatura saret weda oħra dwar dan il-proġett. Fid-9 ta' Ġunju 2010, Lawrence Gonzi mas-segretarju parlamentari Clyde Puli u fil-preżenza tal-aqdiet sportivi kollha kien ħabbar li l-gvern ikkonferma investiment ta' 200 miljun euro biex il-White Rocks jinbidel villaġġ sportiv. Il-Prim Ministru kien qal li l-investiment se jissarraf fi 800 impjieg ġdid. Inħabbar ukoll li parti minn negozjati mal-investituri tinkludi wkoll impenn illi f'dan il-proġett iridu jinħolqu tal-inqas 800 impjieg ġdid. Imma l-investiment imwiegħed baqa' ma twettaqx u s-sit tal-White Rocks għadu sal-lum mitluq u abbandunat. Illum il-ġurnata lejliet l-elezzjoni ġenerali tal-2013, is-segretarju parlamentari għall-isport Clyde Puli jgħid li dak li kien tħabbar f'Kastilja fl-2010 kienu biss negozjati. Il-White Rocks aħna ħabbarna li se ninnegozjaw. Li hemm xi ħadd illi għandu interess dwar proġett illi lilna seta' jagħmlilna ħafna ġid. Skont Clyde Puli, il-gvern m'għandux għaġla li jwettaq dan il-proġett. Sal-lum għadna ma laqniex, għaliex aħna m'għandniex għaġla. Qal li l-interess tal-Partit Nazzjonalista huwa l-interess tal-familji u mhux li jwettaq il-proġetti. L-interess tagħna jibqa' l-interess nazzjonali, jibqa' l-interess dan il-każ tal-komunità sportiva u tal-familji Maltin, mhux li naqtaw xi sigarella qabel l-elezzjoni. Fil-villaġġ sportiv tal-White Rocks kellu jkun hemm l-aqwa faċilitajiet għar-rugby, basketball, volleyball, arti marzjali, snooker u biljards, kif ukoll ċentru għax-xjenza sportiva, park għall-familji, lukanda u appartamenti. B'hekk f'Malta se jkollna wieħed mill-ikbar faċilitajiet multisportivi fl-Ewropa t'isfel. Wara l-konklużjoni tal-konsultazzjoni u tan-negozjati mal-investituri, dan il-proġett se jissarraf f'investiment barrani ta' 200 miljun euro. Iżda issa li ma sar xejn minn dan, Clyde Puli jgħid biss li jiskanta kif il-ġurnalisti qed isaqsu dwar dan il-proġett. Tant hemm suċċessi fl-isport illi tiskantawni kif tiġi fuq xi ħaġa illi għadha mhix lesti.